Pazjent f'Monte Carmeli li għadda xi żmien fl-istess sala ma' Erin Tanti, l-alliem ta' drama akkużat li wassal għal mewt ta' studenta tiegħu qal li Tanti qallu li hu u tfajla ma qabżux fl-istess ħin. Tanti 24 sena qed wieġeb mhux ħati għall-akkuża ta' qtil ta' Liza Marizara ta' 15-il sena li seħħ fit-19 ta' Marzu tas-sena li għaddiet f'Haddingli. U qed ikun akkużat ukoll li għena twettaq suwiċidju u li korrompa minuri. Il-Finlandiż passat kriminali li għadda żmien fit-taqsima forensika tal-istess sptar ma' Tanti qal li kien jitkellem miegħu ta' sikwiet u ġieli kien iselfu il-kitarra. Ix-xhud qal lill-Maġistrat Audrey Demicoli li Tanti qallu dwar kollox fosthom kif marru fuq l-irdum u qati fis-sida. Kien hawn li rrefera għal kif qallu li ma qabżux fl-istess ħin u stqar li dan id-dettall baqa' f'moħħu. Mistoqsi lill-Ispettur Keith Arnaud jekk Tanti qallux għaliex qabżu, ix-xhud stqar li qallu li jagħmlu dan għax ma setgħux jgħixu flimkien f'din il-ħajja u setgħu jagħmlu hekk f'ħajja oħra. Tanti qallu li ma setgħux jgħixu flimkien għax it-tfajla kienet taħt l-età u missiera ma kienx qed jaqbel mar-relazzjoni. Qallu wkoll li f'każ li ma kinux jaslu jaqbżu kien ġemma xi flus biex isiefer u saħansitra li kellu passaport lest ukoll. Id-difiża talbet lill-Maġistrat biex tittella tixħet is-seftura tal-familja Zara filwaqt li talbet ukoll li jsir eżami psikoloġiku fuq id-dokumenti misjuba mill-espert tal-IT u fuq id-dijarju ta' Liza Marizara.